Il-pulizija arrestaw 3 irġiel wara ġlieda li feqqet kmien is-sibt filgħodu fit-triq Dragunara f'Paċeville. F'dan l-argument kien hemm involut żagħżugħ ta' 24 sena minn Witilajn flimkien ma' żewġ żgħażagħ oħra ta' 28 sena u 27 sena minn Ħażabbar. Fil-post waslu l-pulizija fejn sabu grupp ta' nies bi fliexken tal-ħġieġ f'idejhom. L-argument seħħ l-ħabta tal-4 tas-sibt filgħodu u matul din il-konfrontazzjoni żagħżugħ ta' 24 sena rresaq lejn wieħed mill-irġien bi fliexkun imkisser. F'dan il-moment il-pulizija kellha tagħmel użu mit-taser gun. Fl-istess waqt iż-żagħżugħ ta' 28 sena attakk uffiċjal tal-pulizija. Fil-post wasal ukoll tim mediku fejn il-persuni involuti ttieħdu l-isptar Mater Dei għal kura medika. Ir-raġel ta' 28 sena ġie ċertifikat bi ġrieħi gravi fil-waqt li 3 pulizija sofrew ġrieħi ħfief l-irġiel l-oħra ma weġġawx. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin u 3 persuni mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin.